Jekk il-priġunieri tal-faċilità korrettiva ta' Kordin jgħidu li huma trattati ħażin u b'mod xejn dinjetuż, il-gwardjani tal-ħabs mhux meqjusa ħafna ħjar. Anke l-gwardjani kollhom jobdu l-ordnijiet minn fuq, bosta minnhom ma jkunux jagħmlu sens jew b'ċerti aġendi moħbija. Dan ħareġ minn ittra pubblikata mill-ġurnal In-Nazzjon mibgħuta minn gwardjan impjegat fil-faċilità korrettiva. Fl-ittra mibgħuta lill-ġurnalist Joe Mikallef, il-gwardjan jgħid li xtaq ikun preżenti fil-programm Sorsi Informati fuq Net Television għax dak li nazzissa u kollu veritir. Iżda nota kif ftit li xejn qed issir referenza għal mod kif qed ikunu trattati l-gwardjani. Fl-ittra tiegħu u nnota li huma jidhru koroħ meta jidħlu fis-seħħ ċerti deċiżjonijiet, iżda esprima s-simpatija tiegħu u tal-kollegi tiegħu għal priġunieri li qed ikollhom kastig akbar mill ħaqhom bis-sitwazzjoni preżenti fil-ħabs. Il-gwardjan kompla jispjega li huma jwasslu kull talba li ssirilhom il-priġuniera biex jikellmu lid-direttur tal-faċilità jew lil xi assistent tiegħu. Iżda dawn l-uffiċjali qatt ma jaċċettaw għax jgħidu li jkunu imħabtin ħafna. Dwar id-droga, fl-ittra tiegħu il-gwardjan qal li hu minnu li din qed tkompli tikber fil-ħabs għax minkejja li tmexxija tal-faċilità għatat ħafna affarijiet b'suċċess, mhux l-istess jista' jingħad għal volum ta' droga li fi kliemu żdiedet fuq li żdiedet. Tantu hekk li min daħal fil-ħabs mingħajr il-vizzju ta' droga issa sar joħodha minn hemm ġew. Fil-waqt li konferma ta' rapporti li priġunieri stqarrew fil-jiem u l-ġimgħat li għaddew ma' In-Nazzjon, il-gwardjan kiteb li s-sitwazzjoni kompli tmur mill-ħażin għall-agħar. Tantu hekk li minkejja l-kesħa li qed tagħmel f'dawn il-jiem u kundannabbli li l-priġunieri qed ikunu kastigati billi jintbagħtu f'Diviżjoni 6 li meqjusa bħala kundannata. Fil-waqt li stqar li kien hemmen li l-affarijiet se jinbidlu għall-aħjar arralu għax ma jemmiex li l-priġunieri għandhom jiġu trattati bi kliem ħażin, teddid, bullying u stediniet għal ġlied.